irridu namlu qabża oħra kbira il-qoddim fil-kwalità tal-ħajja tagħna. U hawn fejn il-programm elettorali, il-programm elettorali tagħna tal-Partit Nazzjonalista ser joħroġ b'sett ta' idejat ġodda, idejat innovativi, idejat eċitanti biex ikompli juri lil dan il-poplu lil Partit Nazzjonalista għadu lest biex imexxi dan il-pajjiż b'enerġija, b'idejat, b'motivazzjoni, b'dedukazzjoni u b'entużjażmu. Il-programm tal-Partit Nazzjonalista ser ikun programm għall-futur, programm għall-futur fis-sod. Programm li se jurina fid-dettall x'ser nagħmlu aħna jekk il-poplu jekk intkom tafdawna għall-ħames snin illi ġejjin. Ħames ġimgħat ilu, ħames ġimgħat ilu. Dakinhar għedtilkom illi wasal iż-żmien li nrendu lura l-pajjiż u li aħna gburin bir-riżultati li aħna akkwistajna. U għaliex aħna gburin daw ir-riżultati li akkwistajnihom fi żminijiet daqshekk diffiċli, allura konna ottimisti illi nistgħu noffru li nerġgħu nkunu ta' servizz għal pajjiżna biex nagħtu riżultati iktar għal pajjiżna fil-ħames snin li ġejjin. U dakinhar għattilkom frażi, għattilkom tant jien perswas li r-riżultati jitkellmu huma għalina illi allura let's go for it, ejja ħammorru għandi l-elezzjoni ippreparati biex nirfuha. Ippreparati biex nirfuha. Let's go for it, miktijaj. Għax għanna għal xiex, għanna biex, għanna għal xiex u għanna biex. Illum, illum, jekk ħames ġimgħat ilu, jekk ħames ġimgħat ilu għattilkom let's go for it, ħanajdilkom il-lejla f'din l-ewwel ġurnata ta' din il-kampanja. Jiena ntellaq biex nirbaħ, jien intellaq biex nirbaħ, jien ma ntellaqx biex niġidru, jien intellaq biex nirbaħ, u rrid li l-kol kemm intkom tkunu miegħi fit-telliqa biex nirfu. Irrid li l-kol kemm intkom tkun miegħi biex nirfu.